Hekk kif is-soktat il-ġimgħa ddedikata għas-servizz pubbliku ta' din is-sena bit-tema Ninvestu fil-kwalità tħabbru 5 proġetti massiġġi għal 5 snin li ġejjin u li se jkomplu jitrasformaw il-mod kif jaħdem is-servizz pubbliku f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar fil-preżenza tas-Segretarji Permanenti tad-diversi Ministeri tal-Gvern spjega kif dawn il-proġetti se jkunu fil-qofol tal-istrateġija s-servizz ċivili għal 5 snin li ġejjin b'45 miżura. L-ewwel proġett huwa dak tad-Digital Transformation Hub f'binja li se tiġi irriġenerata fil-Furjana. Hawnhekk se jiġu testjati l-proċessi kollha diġitali li se jkunu qed jinħadmu anke qabel ma jiġu varati fil-komunità. Bħalissa s-servizz.gov għandu 1500 servizz online u permezz ta' dan il-hub dawn is-servizzi se jkomplu jiżdiedu. It-tieni proġett huwa dak tas-Central Registry Office fejn taħt l-istess saqaf issa se jkun hemm uniformità fil-proċess ta' dokumentazzjoni li sal-lum isir f'70 post differenti. Żewġ proġetti oħra se jkunu qed joperaw fl-istess binja li bħalissa qed tinbena fiż-żona industrijali f'ta' Kordin. Fi proġett minnhom se jkun qed jissaħħaħ il-kunċett ta' remote working u fil-proġett ieħor se naraw post ieħor għall-Istitut tas-Servizz Pubbliku u li permezz tiegħu se jiżdiedu l-korsijiet ma' dawk li diġà qed isiru fil-Furjana. Il-ħames u l-aħħar proġett jinvolvi l-estensjoni tal-People and Standards u se jkun jinvolvi l-bini ta' solar ieħor. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar spjega kif dawn il-proġetti se jagħtu l-ħajja lill-istrateġija l-ġdida taċ-ċivil li ġiet varata għal 5 snin li ġejjin. L-istrateġija tas-servizz pubbliku li hija mifruxa fuq 5 snin għandha 45 miżura, però mhux il-45 miżura wieħed jista' jarhom u llum allura tajna toma ta' dak li jistgħu jkunu ċerti proġetti kapitali, tajna toma ta' kif se nkunu qed neħħendiljaw, kif se nkunu qed intejbu, kif se nkunu qed insaħħu is-servizz pubbliku.